Il-Kummissjoni Ewropea konfermat li saqsiet lill-Gvern Malti biex jipprova jekk Crane Currency ingħatat xi forma ta' għajnuna biex il-kumpanija tiftaħ f'Malta. F'rapport fuq The Malta Independent on Sunday intqal li l-Kummissjoni trid tikkjarifika l-fatti kollha mal-awtoritajiet Maltin biex tara s-sitwazzjoni legali tal-kumpanija u tara wkoll kien hemm forma ta' ksur tal-liġi jew li jaf ikun hemm fil-futur qarib. Fl-2016 il-Gvern kien ħabbar li l-kumpanija Crane Currency se tiġi Malta b'investiment ta' $100 miljun illi minnhom il-poplu Malti se jkun ħareġ miljuni ta' euro minn butu f'għajnuna mill-Istat u din se tibbieħ lil kumpanija oħra barranija għal valur ta' madwar $800 miljun Amerikan. Dan kollu kien iffirmat mill-Prim Ministru Joseph Muscat li kien qal li Keith Schembri kien kruċjali fin-negozjati. Il-Kummissarju Ewropew għall-Kompetizzjoni Margrethe Vestager qalet li l-Kummissjoni taf bl-akkużi fuq il-miżuri li qed jagħtu sapport lill-kumpanija Amerikana Crane Currency biex tinvesti f'Malta. Infatti fuq dan il-Kummissjoni ilha mill-2016 tinvestiga dak li kienet jiġri. Vestager qalet li l-Kummissjoni stiednet lill-awtoritajiet Maltin biex jipprovdu l-informazzjoni neċessarja biex isostnu li din it-talba għandha l-kriterji kollha legali biex tkun tista' sseħħ. Dubji kienu tqajmu fuq il-konflitt ta' interess ta' Schembri b'allegazzjonijiet li l-kumpanija Casco Group tal-istess Schembri kienet qed tagħti miljuni ta' euro fi stampara għal makkinarju fil-waqt li hu kien involut personalment fin-negozji ta' Crane Currency. Dan kien konfermat mill-Prim Ministru Joseph Muscat innifsu.